il-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek. U fik nittama għax inti l-ken tiegħek. U ruħi bilaċ għalik. Tikkondannax mulej għax ebda bniedem hu ġust quddiemek. Għax l-għadu għamel għalija tefani taħt riġlek. Fidlhom xeħedni namar bħal min imut għal dejjem. Ruħi tinfena minn ġewwa qalbi titnieħed ġewwa fija. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inta Alla tiegħek. U fik nittama għax inti l-ken tiegħek. U ruħi bilaċ għalik. Insellem lilek li qed tisma' dan il-programm. Jien Sister Teresa bil-għajnuna tal-Alla rġajna ltqajna għat-tieni programm tagħna Tħallux qalbkom titħawwad. Insellmu qabel xejn it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ek illum eżis semmija nerġgħu nistiednu lil Ruth. Għedna li hija personaġġ bibliku li għandha ħafna x'tallimna. Rajna d-darba l-oħra li l-ħajja tagħha xejn ma kienet waħda faċli. Il-ħaqna milna biss parti mill-introduzzjoni tal-ktieb ta' Ruth fejn iltqajna ma' familja u rajna fihom normalità kbira u anki tbatija kbira. Aks, emigrazzjoni rajna Mart, imbagħad il-mewt ta' tlieta. L-ewwel ir-raġel ta' Naomi, Elimelek, imbagħad iż-żewġ tulieda, Maħlon u Kiljon. Sirna nafu li dawn iż-żewġ tulieda kienu iż-żewġu żewġ nisa Moabin, Orfa u Ruth. Illum inkomplu naraw x'ġara, x'jiġri fil-fatt. Jiġri li Naomi tiddeċiedi li tmur lura, m'għandix raġel, m'għandix il-ulieda, u għalet ħammur lura Betlehem. Qed naqra mill-ktieb ta' Ruth kapitlu 1 vers 6. Qamet hija allura Naomi u n-nisa ta' ulieda biex jerġgħu lura mill-inħawi ta' Moab. Moab huwa l-post tal-eżilju fejn kienu emigrati. Kienu semgħu li f'Moab il-mulej kien żar il-poplu tiegħu. Iva dan Alla tagħna iżur il-poplu tiegħu. Iżuru biex iġarbu fejn hemm bżonn jew biex jeħilsu. Dejjem hekk jaf jagħmel dan il-mulej Alla tagħna. Kif żar il-poplu tiegħu hawnhekk? Kellhom bżonn il-ħobs u jipprovdihulhom. Allura eżis semmija nsibu lil Naomi toħroġ hi u ż-żewġ nisa ta' ulieda u jaqbdu it-triq biex jerġgħu lura lejn l-art ta' Ġuda. U Naomi jaraw Naomi hija simbolu tal-Knisja, Naomi qed tfittex il-ġid tal-oħrajn aktar milli tfittex il-ġid tagħha nfisha. Naomi hija l-mara matura. Hija l-mara li jitbatija immaturata. Hekk tagħmlilkom ħafna ġid jekk taqrawha, kull m'hemm 4 faċċati għax jien m'għandix il-ħin li naqra kollha u x'tassew. Naraw kif Naomi hija dejjem moħħa fl-oħrajn. Hija tiċkini sabiex jikbru l-oħrajn. Hija l-mara matura. U l-mara matura x'inhi? Il-mara matura, il-mara integrata, hija l-mara li tagħti każ tal-oħrajn. Ekku, tajjeb li nistaqsi lejn innifsi u ngħid jien niġbaħ lil Naomi f'dan ir-rigward. Nagħti każ tal-oħrajn, jew forsi jiena mara infantili, bqajt baby anke jekk għandi 60, 70 jew iżjed. Jien mara li dejjem moħħi fija nnifsi. U allura pereżempju niġi nkellmek, niftaħ qalbi miegħek u mqarnejdlek xi ġeħ ta' ras għandi llum, taqbes intu tgħidli u anke jien għandi uġeħ ta' ras. U għaddiju dak li għedlek jien taqleb għal fuqek. Qed tifhmuni qed issemmija. Qed ngħidlek ipprova jifhimni jien ġejt biex isserraħni ftit. Iva, il-persuna li dejjem moħħa fiha nfisha hekk tagħmel. Eżis semmija, kemm importanti li aħna jkollna widna sabiex nisimgħu lill-oħrajn, inkunu moħħna x'jixtiequ l-oħrajn, kif se nserħu lill-oħrajn.
Naomi ittina eżempju. Hija mara differenti, hija mara matura, hija l-mara integrata, hija l-mara kif rajna li taħseb fl-oħrajn. U allura x'tgħidilhom din Naomi simbolu tal-Knisja? Isimgħu, hija qalet li żewġ nisa itilqu kull waħda f'dara, ċoe morru lura għand il-familja tagħkom. Ma kienx jaqblilha hi fil-fatt, kien jaqblilha li huma jmorru magħha. Għax fix-xuħita kien jaqblilha jkollha appoġġ, jaqblilha jkollha daqsxejn ta' sapport. Żewġ nisa tiġi bżonnhom fix-xuħitek imma le hija qaltilhom itilqu kull waħda minnkom f'dar omma u jalla jagħmel ħniena magħkom il-mulej kif intom għamiltu mal-mejtin u liedi u miegħi. Tgħidilhom kliem sabiħ ħafna, bad nissuġġerilkom taqrawh bil-kwiet. U tkompli, jagħtikom il-mulej li ssibu l-mistrieħ kull waħda f'dar żewġa u bisithom it-tnejn. Orfa u Rut ollew leħinhom u bkew. Isimgħu x'qalula, qalula le, aħna nerġgħu niġu miegħek kant niesek. U Naomi wieġbet, erġgħu lura wliedi, kompli tinsisti, ma taħsibx fiha nfisha. Għala qaltilhom tridu tiġu miegħi għala, għandin jaqgħu wlied f'ġufi biex ikunu żwieġkom, għax tafu li dak iż-żmien jekk il-mara imutilha r-raġel allura hija tiżżewweġ lil ħuh. U din qed tgħidilhom Naomi, jien xjaħt wisq biex nerġa' niżżewweġ. Kieku ngħid li għad fadalli tama u l-lejla stess nerġa' niżżewweġ u niret it-tfal, jaqgħu se tistennewhom sakemm jikbru, se toqgħodu mingħajr ma tiżżewġu. Le wuliedi, għax għandi mrar kbir minħabba fikom. Tassew li laħqitni qit il-mulej. Interessanti ħafna din. Tassew li laħqitni qit il-mulej. Hija konvinta li l-ewwel kawża ta' kollox huwa Alla. Ifhmuha din ta' din mhix qed gergeru tgħid kif ngħidu aħna meta ngħidu Alla laħaqni, imma hija xi stating effect qed tgħid dak li ġara. U huma ollew leħinhom u reġgħu kpew. Ma mbagħad Orfa biset lilhom żewġa imma Rut baqgħet imqabda magħha. Orfa telqet lura, għalhekk Orfa tfisser dik li dawret dara, dik li tat spallita, jiġifieri li reġgħet u marret lura. Naomi daret lejn Rut u qaltilha, Orfa reġgħet lura għand nisa u l-allat tagħha, mur lura int ukoll. U Rut wieġbet, sabiħa ħafna din it-tweġiba. Iġġalnix nitilqek u nerġa' lura minnek, fejn tmur int immur jien, fejn toqgħod int noqgħod jien, niesek niesi, Alla tiegħek, Alla tiegħi, fejn tmut int immut jien u hemm nindifen. Dan jagħmilli hu aktar il-mulej jekk ma tkunx il-mewt li tifridna. U Naomi ratlu webset rasa biex tmur magħha u ma kellmitix iżjed, ħallieta. U huma telqu t-tnejn sakemm waslu Betlehem. Dan li ġejjeż issemmija huwa ħafna interessanti. Għaliex interessanti? Għaliex hawnhekk tidħol Rut. Ekku din il-personaġġ bibliku, din il-ħabiba, din Rut li tirċivi sejħa bħal marċiva Abram sabiex hija titlaq kollox u tirriskja ħajjita ma' Naomi. Hija tirċiva sejħa ħalli tħalli kollox, tħalli l-nisa, tħalli l-omma bil-missiera, il-pajjiż tagħha, tħalli l-kultura tagħha. Ekku, minn din il-ġrajja wieħed faċilment jikkonkludi kemm Rut kella karattru dħuli, nobli u miftuħa l-proxmu. Ekku tajjeb, narblu lil nfusna hawnhekk ukoll u nistaqsu. Fejn niġbaħan jien lil din il-personaġġ bibliku Rut? Min hi Rut? Rut hija jien u inti, li anki aħna ġejna msejħin biex inħallu kollox. Imma għaliex ġejna msejħin biex nitilqu kollox? Qegħdin fid-dinja, imma jeħtieġ li ma nintrabtu ma' xejn u ma' ħadd, għax aħna maħniex maħluqin biex ngħixu hawn, imma ġejna msejħin biex nitilqu kollox għalih. Jien naħseb hemm 3 raġunijiet għaliex aħna ġejna msejħin minn dan Alla tagħna sabiex nitilqu kollox, ġifieri dak li m'għandux x'jaqsam miegħu.
L-ewwel nett għax il-ħajja hija qasira u veru. Spiss naraw funerali, il-ħajja qasira malajr tispiċċa u allura huwa importanti li aħna napprofittaw u nażlu dak li wassalna għandu. U għaliex huwa sabiħ li titlaq kollox u tkun biss moħħok fil-mulej, għax he is worth everything. U fuq kollox, għaliex hija l-aktar ħaġa importanti għalina? Għaliex? L-option l-oħra għalija x'inhi? L-option l-oħra għar-Ruġ kienet li tgħix weħeda kif rajna li tingħata għall-oħrajn. Ippreferiet li ma terġax tiżżewweġ kif kienu jagħmlu dak iż-żmien, imma tissagrifika ruħha, turi sens ta' rispett lejn Naomi u tmur tgħix magħha anki fard barranija. Anki jiena imsejħa biex nagħmel parrut u ninata għall-oħrajn. Ġesu Kristu jgħidilna min ma jitlifx ħajtu smajniha veru kemm il-darba. Kulħadd qed jitlef ħajtu fil-fatt, min qed jitlef ħajtu għal Ġesu Kristu u min qed jitlef ħajtu fil-vojt, imma kulħadd qed jitlef ħajtu, kulħadd qiegħed jixjieħ, kulħadd ċaru qed jibjadlu. Jien sa ftit snin ilu kont li tlat tarax qisni min ixjien. Issa wara 4 ġiet irid nieqaf u nistrieħ. ċoe kulħadd qed jitlef ħajtu. Il-ħajja ta' is-semmija trid tispiċċa. Allura kemm huwa importanti tistgħu tinsew kollox ta' u tiftakru din li ġejja. F'din id-dinja u fl-oħra isimgħuha tajjeb. Ma hemmx feliċità oħra ħlief li tħobb lil Alla. Il-bqija kollox huwa vanità. Tkun soru vanità. Tkun miż-żewġa vanità. Ikollok it-tfal vanità. Tkun imlaħħa xi ħaġa hija vanità tal-vanitajiet. Tkun teacher vanità. It-tfal tiegħek jgħaddulek mill-eżami vanità. Kollox huwa vanità. L-unika ħaġa li mhix vanità, l-unika ħaġa li tibqa' hija li jiena nħobb lil Alla. Dan Alla li kontinwament ifessfsilna f'widnejna u jgħidilna tħallux qalbkom titħawwad. Jiena qiegħed qribkom. X'jiġifieri? Jiġifieri li jiena għandi l-ħin kollu niftakar f'dan Alla, li jiena nixtieqlu t-tajjeb, li jiena niddialoga miegħu. Għax hemmhekk hemm ċerta paċi u serenità, anzi hemm ħaġa iktar profonda li jiena naċċetta mal-mulej tagħna Ġesu Kristu li inħobb lill-umanità kollha, li ngħin lil Kristu fil-fidwa tiegħu, li nġor fil-ġisem tiegħi dak li jonqos għadbatija għall-passjoni tiegħu għall-bżonnijiet tad-dinja. Li nidħol jiġifieri fil-misteru tas-salib. U jien nistedinkom biex titħlu fil-misteru tas-salib, sabiex titħlu jiġifieri fil-misteru tad-dbatija li kuljum ser jidher fil-ħajja tiegħek u tiegħi. U ma nkunux tradituri, ma nkunux nies li ma liċken skomodità niċħdu lil Ġesu Kristu. Jien ma nafx is-semmija, jiena ħaġa waħda nitolbu l-mulej. Nitolbu li meta tidher l-iskomodità, forsi l-mulej diġà marka li jien 6 xhur oħra, sen oħra nkun f'qiegħ ta' sodda, 5 snin hemmhekk hux, jien naf b'dari maqsum jew b'xi ħaġa oħra. Hekk nitlob il-mulej u ngħidlu, ejni biex ma niċħdekx dak il-ħin. Itolbu spiss intu kollu għejdlu, enni mulej, enni biex naraf nidħol fil-misteru tas-salib, nidħol hemmhekk konvinta ekku li huwa misteru li l-anġli ma kinux jafu. Għax anke fil-ħajja is-semmija hemm il-misteru tas-salib li int ma tistax tiċħdu. Kull wieħed u waħda minna se jkollha l-mart, kull wieħed u waħda minna se jkollha dbatija. Kull wieħed u waħda minna se jkollha l-uġieħ, kull wieħed u waħda minna se jkollha l-iskomodità. L-importanti huwa li jiena nidħol hemmhekk konvinta fil-waqt li nemmen li Alla lili qiegħed iġorni fuq il-pala ta' jdeh li lanqas xara waħda ma taqa' minn rasi mingħajr il-kunsens tiegħu. Għaliex Alla huwa l-ewwel kawża ta' kollox kif qalet Naomi. U allura jiena nista' nidħol fid-dbatija għax naf li hemmhekk mhux se nkun waħdi.
Nittama li l-mulejja tijulna dan ir-rigal kemm lilkom u kemm lili. Jintib li nitwerben mid-batija, mill-luġieħ, imma meta nasal ninsab ċerta li l-mulejjenni naraf nidħol hemmhekk u nħalli kollox fidejh. Ekk ejjew eżis semmija, namlu pawsa mużikali, nisimgħu din is-silta verament sabiħa u ta' kuraġġ. Fejn il-mulej iva qed jgħid lilek li qed tisma', jien ma ninsik qatt tantu hekk li naqqaxtek fuq il-pala ta' jdejja. Nisimgħuha, I will never forget you, my people. I will never forget you, my people. I have carved you on the palm of my hand. I will never forget you. I will not leave you orphaned. I will never forget my own. Does a mother forget her baby? Or a woman the child within her womb? Yet even if these forget, yes, even if these forget, I will never forget my own. I will never forget you, my people. I have carved you on the palm of my hand. I will never forget you. I will not leave you orphaned. I will never forget my own. Eżis semmija, inkomplu naraw li Rut u Naomi jibdew il-mixja. Qedtilkom li l-Kristjaneżmu hija mixja. Din ta' Rut u Naomi hija mixja wkoll. Mixja lejn Betlehem, lejn l-art imweda. L-unika ħaġa li żommhom f'din il-mixja x'inhi? L-unika ħaġa li trid iżommok fil-mixja tiegħek x'inhi? It-tama. It-tama x'inhi? Din hija l-aktar virtù importanti. Virtù iktar importanti mill-imħabba u mill-fidi. X'inhi it-tama mela? It-tama hi li l-art imweda teżisti. Jiena permezz ta' dawn il-programmi qed nipprova natfilkom daqsxejn itwieqi biex taraw. Immissa semmija ejjew naraw u nimxu lejn l-art imweda konvinti li Alla mhux se jqarraq bina. Li Alla jekk wedna hekk u ġabna fid-dinja u se jmexxina u se jkun magħna. Alla mhuwiex hux veru bħalna, tiftakru hekk meta konna tfal żgħar kienu jgħidulek Teres kont wieġeb xi trid, jgħidulek żutt, tiftakruha? Alla mhux hekk. Alla mhux se jgħidilna żutt, mhux se jgħidli żutt lili, mhux se jgħaddini biż-żmien Alla le. Alla mhux se jqarraq bija. L-art imweda teżisti u l-unika ħaġa li lili u lilek
is-sostnina fil-mixja tagħna hija propju it-tama. Għalhekk ħenjin dawk li huma fqar fl-ispirtu għax huma dawk li għandhom it-tama. Iċkejkna l-iktar waħda ċkejkna tad-dinja Marija omna hekk qalet, għax il-mulej irid jolli lil min hu omli u jniżżel lil min hu superv. Irid iniżżilhom minn fuq it-tron tagħhom lis-supervi. Allura eżis semmija, ħaġa waħda nixtieq ngħidilkom. Jekk inti trid tirċievi il-grazzja gratis ta' Alla, jekk inti tassew trid tirċievi l-imħabba tiegħu, ħafna jgħidulek kemm nixtieq. Jekk inti tixtieq tassew tirċievi l-imħabba tiegħu, jekk inti trid tirċievi il-favuri tiegħu, ħaġa waħda ngħidlek. Sigriet wieħed hemm umilja lilek innifsek. Għaraf bil-kuraġġ li inti m'intix Alla, li Alla huwa iktar bravu minnek. U jekk Alla immarkalek dik it-triq, immarkajilek għax iħobbok mhux biex iqarraq bik, mhux biex jarqek, mhux biex ikissrek. Għaraf li inti m'intix Alla, jiġifieri idħol fl-istorja tiegħek, aċċetta fil-profond it-batijiet li Alla jrid jagħtik u emmen li Alla li jafek u jħobbok u billi jħobbok billi jafek din it-batija preżenti tiegħek se tkun żgur għal ġid tiegħek. Tirvellax fil-fond tal-qalb tiegħek kontra Alla meta tidher it-batija. Alla li jaf kollox qiegħed jippermetti din il-ftit batija u ma jridx iċaħdek minna għax żgur se tkun għal ġid tiegħek. Ma jridx iċaħħadilek din il-grazzja li tbagħti xi ftit bħalu. Għalhekk ikkonverti fil-profond, erfa' dan is-salib, iċħad lilek innimsek u imxi wara dan Ġesu. Jien ħaġa waħda eżis semmija naf li aħna maħniex denji li nimxu wara Ġesu Kristu. Jien meta nara is-sabar, il-ħniena, il-modrija li Ġesu Kristu wera miegħi u dawn mhumiex sentimenti dawn huma fatti. Jien naf x'kienu d-nubit tiegħi u intom tafu x'kienu d-nubit tagħkom. Meta jiena nara l-ħniena, il-modrija, il-paċenzja li Ġesu Kristu wera miegħi, jien dejjem hekk ngħid. Jien ma ħaqniex mulej daqshekk sabiħ. Jien ma ħaqniex mulej daqshekk tajjeb, ma ħaqniex. Forsi tistaqsini, fejn taf li Alla jħobbok daqshekk, Sister Teresa? Inwieġbek. Mhux għax inħossu, imma għax il-fatt li jiena ninsapaw nagħmel dan il-programm huwa misteru għalija. Għax skont il-loġika ta' din id-dinja jiena ma ħaqniex li jiena nitkellem fuq Ġesu Kristu. Allura jekk jiena qed nippriedka li Ġesu Kristu, jekk jiena qiegħda hawnhekk f'dan l-istudju, għalija huwa misteru tal-imħabba ta' Alla. Għax suppost li Alla diġà ħassarni mill-umanità imħammad b'nubieti. Dan nista' ngħidu jien u tista' tgħidu kull wieħed u waħda minnkom li qed tisimgħu. Kull dnub iweġġa' lil Alla anki d-dnubi żgħar. Iva dan huwa misteru tal-imħabba. Għax bil-loġika tad-dinja aħna assolutament ma jistħoqilniex li jkollna mulej daqshekk sabiħ. Imma l-mulej tagħna huwa daqshekk sabiħ, daqshekk tajjeb, daqshekk ħanin. Eżis semija, kapitlu 1 vers 17 mill-Ktieb ta' Rut huwa interessanti ħafna. Meta Naomi flimkien ma' Rut jaslu ġewwa Betlehem ama wieħed mal-belt kollha. Għax qalu din Naomi, aħna niftakruha meta kienet żagħżugħa, issa rawha ġejja mara anzjana, mara b'dulur kbir, għax ir-raġel tagħha mejjed, it-tfal mejtin. Qalula żgur Naomi. Iqaltilhom, iva, imma ssejħulix iżjed Naomi, għax Naomi kien ifisser ħelwa. Qaltilhom sejħuli Mara, morra jiġifieri, għaliex bl-imrar imlieni Alla li jista' kollox. Mimlija tlaqt minn hawn u b'xejn reġġani lura. Għala issejħuli Naomi meta l-mulej ċekkinni u akkisni Alla li jista' kollox.
U hekk reġgħet lura Naomi u Rut il-Moabija mardbina magħha. Kien żmien il-ħsad tax-xajr meta waslu Betlehem. Dan li qed ngħidu hawn huwa verità profondissima li jekk tifhmuh eżis semmija tkunu fimtu is-sigriet tal-Kristjaneżmu, fimtu iċ-ċavetta ta' kollox. Naomi x'qiegħda tgħid? Naomi quddiem id-batija mitilha r-raġel, mitula żewġ titfal, marret mimlija ġejt lura vojta qaltilhom, quddiem id-batija Naomi tirrivela fatt wieħed, tistqar fatt wieħed. X'inhu dan il-fatt? Alla ta' jomli, din hija ċ-ċavetta ta' kollox. Alla huwa l-ewwel kawża ta' kollox. Jekk tifhmu dan, kollox jieħu d-dawl. Dan huwa l-qofol, dan huwa l-pilastru li fuqha tistrieħ il-fidi tagħna. Alla ta' jomli, hija kienet taf mill-istorja li Alla jgħaddi id-deb min-nar biex isaffih. Kienet taf li l-afflizzjoni ta' Alla hija dejjem pożittiva u x-xogħol tagħha huwa li taċċetta u tistenna għaliex Alla ta' jomli. Ekku eżis semmija x-xogħol tagħna quddiem id-batija u propju li naċċettaw u nistennew. Mhux tant nippruvaw nifhmu l-motivi, imma l-importanti hu li aħna ma niddubitawx minn Alla, imma narfu sempliċiment il-eruq tal-uġieħ tagħna. X'inhu l-eruq tad-batija tagħna? Alla, din hija l-fidi, tħalli lilu jiġifieri il-kaptan ta' ħajtek u imexxi u inti taraf toqgħod it-tieni post għax huwa Alla, mhux inti jew jiena, huwa iktar bravu, mhux inti. Ħalli lilu imexxik fil-ħajja tiegħek permezz tal-istorja tiegħek. Mankux veru, il-mulej jitijulna dan ir-rigal kif taħ lir-Rut. Manka aħna wkoll narfu eżis semmija noqogħdu dejjem it-tieni post u mhux il-ħin kollu rridu mmexxu aħna il-ħajja tagħna. Inħallu fideh. Il-ħin tiegħi qed jagħlaq eżis semmija llum se nieqafaw jekk Alla jrid inkomplu hekk fuq din l-istess personaġġ bħallum 8 ijiem. Il-paċi ma'kom. Mulej isma' talba tiegħi ħatini widen li tolbok bil-ħnina. Ġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Allimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inti Alla tiegħi. U fik in-nittama